Lura pajjiżna mill-logħba Italja kontra Malta, l-eroj tat-tim nazzjonali Malti kellhom ftit jiem ta' mistrieħ qabel ma fit-tmiem il-ġimgħa li ġejja jirritornaw l-impenji mal-klabs tagħhom. Il-kapten tat-tim nazzjonali Michael Mifsud jitkellem ma' news dwar is-sodisfazzjon li ġabet għalih u għall-plejers sħabu l-esperjenza Taljana f'dawn l-aħħar jiem. Jgħid iżda li bi ftit aktar fortuna stajna wkoll morna aħjar. L-aħħar mill-aħħar xorta telfa, però ġibna riżultat naħseb pożittiv, dawk il-champions tad-dinja. Li naqqa dispjaċi li għandi huwa li ma spiċċajniex ħawħeb xejn għax kattini gowġi minn handsball laqas kien corner, però overall naħseb kellna prestazzjoni tajba, kulħadd lab bil-qalb, kulħadd lab tal-100% tiegħu. Fuq Facebook ħafna esprimew rabja l-fatt li l-messaġġ tal-fair play qabel il-bidu tal-partita mill-kapten tat-tim nazzjonali ma nqarax bil-lingwa Maltija. Jiena waħed minn dawk li garrejt, speċjalment hawn Malta. Aħna Maltin, aħna xaħna, messaġġ għandu nqara bil-Malti bħalma ħadd ieħor raħ bil-Ingliż flok bil-lingwa tiegħu aw bil-lingwa tiegħu flok bl-Ingliż. Aħna għandna naqra bil-Ingliż, però jiena kelli l-karta bl-Ingliż u li jgħidu li nagħmlu. Michael jgħidilna ma' min bidel il-flok fl-aħħar tal-partita. Biddel il-flok dejjem, maxina nżomm kollezzjoni. Jiena bidiltu ma' x'ismu ta' wara l-stopper. Barzalli. Nifhimni jiena nżomm kollezzjoni. Id-difensur Alex Muscat li wkoll beda l-partita bidel il-flok ma' attakkant li għadu fil-bidu tal-esperjenza tiegħu mat-tim nazzjonali Taljan. F'okkażjoni bħal di rekordju sabiħ li kollok ger ta' plejer la kontri, jien irnexxi li nibdlu ma ta' Osvaldo, ġifieri għal daqshekk kuntenti, ġifieri ma kif qed tgħid dak il-ħin ma tkunx moħħok dal-affarijiet, imma mbagħad wara il-fatt li inti ġib rekordju miegħek bħal dak huwa xi ħaġa sabiħa wkoll. Il-fatt li t-tim Malti sofra gol kmieni ma kienx faċli li l-plejers Maltin jibqgħu motivati tul il-partita kollha. Kienu qed isemmuha ħafna, smajnija ħafna fuq l-aħbarijiet li ħajinżlu jtuna ħafna gols kif qed tgħid inti, ġifieri aħna konna wkoll motivati hemm ekstra li ma redniex li kif bdew jgħidu ħafna ġurnalisti Taljani speċjalment u hekk li ħadkun passiġġata li jom ridna nagħmlu l-almu tagħna biex ma tkunx hekk anzi. Is-suċċess f'din l-esperjenza Taljana kienu anke l-partitari. 300 minnhom segwew mill-viċin lit-tim nazzjonali permezz ta' ġita ta' ftit sigħat organizzata mis-Southend Core. Lewis Aġus mis-Southend Core jitkellem ma' news dwar l-atmosfera li ħolqu l-partitari Maltin qabel partita fit-triqithom lejn l-istadium ta' Modena. Mbagħad kien hemm dik il-famuża mixja mill-pjazza għall-istadium, mixja ta' 25 minuta li bitnava bil-koronetta u ma qafniex inkantaw, nies ċaxpunna li ħadna pixir ħafna. Il-disapprovazzjoni kienet li ovvjament ma ħallewniex indaħlu drums sul koronetta ġol istadium, per apparentement hija regola ta' futbol Taljan issa. L-impell li jmissa tim nazzjonali se jkun fi żmien xahar fl-oħra impenjattiva li l-mixtutna kontra r-Repubblika Ċeka.